Salm numru 33. Tifħir lis-seta u l-providenza ta' Alla. Għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej, jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa. Faħru lil-mulej bid-daqq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Għannulu għanja ġdida, doqqulu bis-sena u bleħen qawwi. Għax sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel. U jħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Bil-kelma tal-mulej saru smewwiet u b'nifs fommu it-tiżjin kollu tagħhom. Bħal fġarra lil-mijiet ġabar u l-ibħra kbar f'imħażen. Ħatibża mill-mulej l-art kollha, jitbeżza minnu kull min jammar fid-dinja. Għax hu tkellem u hi saret, hu ordna u hi twaqfet. Il-mulej ixejjen il-femiet tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli. Imma l-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem, minn żmien għal żmien, il-ħsibijiet ta' moħħu. Ħini l-ġens lil-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel bwirtu. Mill-għoli ta' smewwiet iħares il-mulej u jara il-bnedmin kollha. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq dawk kollha li jgħixu fuq l-art. U jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jaraf emilhom kollu. Ma jagħmel xejn is-sultan bl-eżerċitu tiegħu kollu, anqas ma jeħlis għall-gwerrier bil-ħila kollha tiegħu. Xejn ma jiswa iż-żiemel għar-rebħa, b'saħħtu kollha il-ħadd ma jeħles. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu. Biex jeħlisilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Fih jinsab il-għena ta' qalbna, bl-isem qaddis tiegħu it-tama tagħna. Ħatkun, mulej, it-tiba tiegħek fuqna, kif fik hi it-tama tagħna.